l Maltija ta' minn ħaddem l-emmijaj għalet l-kawza li fetħu Jason soppardi u teris komodini kakija fl-ħarjem fil-konfront ta' tlet membri ta' Tribunal Industriali personalment i kontra kull etika. Dan ekki fil-żoċ protagonisti tal establishment nazjonalista fetħu proċeduri li tlet membri li podġu fu Tribunal Industriali tal-li dawn ma' d kif ridu iż-żoċ il avukati. Il-kawza id deċizjoni ta' Tribunal li stabilisġa l-grazz tal-learning port educator mhux distint minn dak tal-għallima għax il-koll huma edukaturi u għalek ġiet miexħuda it-talba tal-Union for Professional Educators, il-UP. Fist l-Assoċjazzjoni ta' minna ħaddem għalet li dan l-attak u bla preċedent u jimmina il-ħidma ta' dawn il-membri ta' tribunal. Int li dan u kiħor biex jiddistabilizza l-istrutturi ta' relazzjonijiet industriali f'pajizna minħabba l-agenda personali li zgur miħġdik fafur il-pajiz. it membri fit-Tribunal li l li b'kawza b'kawża fuq rashom personali talbu għal protezzjoni u l-assistenza wara li kitbu l-President l prim Ministru u l-Segretarju Parlamentari għad-dialogu soċjali. fil fat il-Gvern permessa tas-Segretarju Parlamentari NDLul ħabbar li se offri tali appoġġ u protezzjoni.